Lejla tajba ħabib tiegħi u qabel nibda nikkummenta fuq il-logħba li kellhom il-Juventus iktar kmieni llejla mas-Salernitana nixtieq inkompli fuq dak li qal l-editur il-bieraħ illi ħsibijietna immorru kemm għal min baqa' ħaj fit-Turkija u anke għall-eżis tagħhom li tilfu u nżid xi ħaġa oħra billi nħeġġeġ illi naf illi f'diversi postijiet tax-xogħol hawn Malta ħajsir ġbir għal dawn in-nies u kemm jista' jkun inkunu ġenerużi magħhom. Niġi għall-logħba illum nista' ngħid li l-Juventus sabu forma mhux solita dal-aħħar ġew 3-0 ġo Stadio Orecchie ta' Salerno kontra s-Salernitana. Kienet logħba li forsi min ma rajiex jgħid mhux ovvja li l-Juventus se jirbħu 3-0 ma s-Salernitana mhumiex xi tim ta' barra minn hawn, biss il-Juventus anke fuq il-pjan tal-logħob m'għandix ingegger. Kienet logħba li ma qalgħux gowl, jiġifieri id-difiża Brażiljana li inizjalment bdiet il-logħba quddiem il-gowl Szczesny ma kkonċeditx, forsi l-ewwel minuti tal-logħba kienu minuti fejn is-Salernitana ppruvaw ifittxu il-gowl li tfaħħom fil-vantaġġ ma wasalx. Rabbju għala karta safra u nirringrazzjaw l-Alla x'jiena kif dejjem ngħid nitkellem bla kantunieri għax se taqala' it-tieni safra minn fawl u naħseb li r-referi għalaq xi ftit għajnejh għajn anke jgħid il-Malti għajn waħda jekk mhux it-tnejn għax Alla ħares wara 20 minuta spiċċajna b'10 minn nies għax ma nafx kif kienet tiżvolġi l-logħba biss però mbagħad qisu minn hemm li hemm il-Juventus tejqru u jiena din meta l-editur staqsini x'tixtieq isemmi t-titlu tal-video jien semmejtu Rebħa Juventina b'Toma Serbax minn hemm l-hemm u mbagħad rajna l-ewwel gowl wara ħafna żmien ta' Vlahovic, veru tgħidu li ġie minn penalti li sewwa sew sar fuq Miretti li sfortunatament l-unika nota negattiva tal-lejla hija l-injury li sofra li sfortunatament rajna ħireġ fuq l-istreċer jikbi. Nittamaw li iż-żmien li ħajdum barra ma jkunx żmien fil-bogħod ħafna, jiġifieri issa naraw għada wara li jsiru t-testijiet mediċi neċessarji biex ma nisvijax minn fuq il-logħba kif għedt Vlahovic skurja minn penalti, it-tieni gowl ġie minn Kostic li wkoll kellu logħba tajba ħafna u anke it-tielet gowl ġie minn Vlahovic. Nista' ngħid li Miretti sakemm kien għadu fil-ground kienet jagħmel logħba tajba ħafna u ta' min jgħid li s-sostitut tiegħu Fagioli wkoll kellu logħba tajba ħafna anke tal-assist lil wieħed mill-goals. Nixtieq nara Juventus iktar hekk anke f'nofs il-ground kienu ħafna solidi. Di Maria wkoll kien tajjeb u jalla il-ġiex goals tal-lum ta' Vlahovic ma kinux eċċezzjoni imma jkunu ir-rutina kif kien meta kien jgħid fl-aqwa forma qabel ġiet l-injury kemm meta kien mal-Fiorentina kif ukoll meta kien mal-Juventus. Mbagħad fit-tieni taqsima l-Juventus iktar ikkontrollaw il-logħba, kellhom ballun ta' Di Maria li marmal minn Duda, ieħor tas-sostitut Chiesa li lejn tmiem il-partita marmal wieqfa u kellhom xi ċans li emmolaw żgħir Salernitana. Prattikament tista' tgħid fit-tieni taqsima l-logħba ma tantx kienet baqala storja speċjalment wara t-tielet gowl li ġie skurjat wara ftit minuti li bdiet it-tieni taqsima. Dak li kelli xi ngħid dwar il-logħba tal-lejla issa
Il-logħba li jmiss hija ġewwa darna nhar il-Ħadd fis-sitta kontra il-Fiorentina fejn jekk il-Bambin irid jien għandi nkun preżenti u anke ħantikom aġġornamenti minn hemmhekk imma fuq dan il-punt jiżvel aktar fil-ġranet li ġejjin. L-editur wara din rebħa tal-lum Juventus jinsabu hekk min issa jersba' 14-il punt mis-salvezza tgħiduli x'inti tgħid illejla mela b'ingħas. Iva minħabba l-penalità tal-15-il punt il-Juventus iridu jsonnu smienu biex ikunu jekk issa jkun matematikament salvi għalkemm qed nistennew penalità wara, ġifieri taf ma jkunux 14-il punt imma jafu jkunu iżjed. Imma kif għedt f'videos preċedenti m'iniex nitkellem fuq affarijiet ipotetiċi imma sal-lum ninsabu 14-il punt bogħod mis-salvazzjoni. 26 punt, 40 punt tista' tgħid is-salva ġuditarja. Ninsabu 12-il punt fuq it-tim li jinsab it-tielet mill-aħħar għax kif nafu ġew relegati 3 timijiet. Imma kif jgħid il-qawl Malti mid-bniedem mitfehma u tgħiduli għalfejn qed tgħid hekk. Luca Toni l-eks attakkant internazzjonali Taljan u anke tal-Juventus li kien l-ewwel plejer li skurja gowl ġol l-Allianz Stadium fil-friendly man Notts County meta ġie inawgurat illum qal li il-15-il punt jistgħu jservu pożittiv għall-Juventus. Jiena bdejt ngħid bejni u bejnu imma kif x'inhu jgħidha. Il-punt tiegħu hawnhekk illi peress li qabel ingħatat il-penalizzazzjoni il-Juventus kienu fit-tieni post ħafna u kif inhu mistenni jaraw li l-Juventus idu jkunu title contenders kull staġun. Issa li jinsabu hemm isfehim l-istaġun tagħhom m'għandu xejn xi jgħid iktar u kif qal fi kliemu stess il-plejers għandhom jilagħbu bla pressjoni u sussegwentament il-wirijiet ishom jiġu iktar fluidi waħedhom meta inti tkun qiegħed mingħajr pressjoni. Minn fommu l-alla li jiġu dawn it-tip ta' prestazzjonijiet hekk huwa minnu l-lejla kienet prova waħda minnhom barra l-ground illum kien inħoloq naqra kaos għax Santoriello wieħed minn l-avukati tal-Istat li kien involut fil-inkjesta tal-Prisma biex niftehmu fi kliem sempliċi tal-capital gains jew kif jgħidu t-Taljani plusvalenza li waslet għal penalità ta' 15-il punt kien iddikjara 4 snin ilu li huwa supporter kbir tan-Napoli u jogħbod ħafna lil Juventus. Ma kienx aħbar iżolata li il-Juventus għandhom ir-rapport tagħhom lest quddiem il-Koni u l-Koni se jsibu qudiemhom lil Vincenzo Cesare jew Cesaro ma niftakarx eżatt tkun jomu li huwa kontra l-Agnelli kontra l-Juventus. L-eks direttur ġenerali tan-Napoli kun jomu Tramajo ġifieri persuna oħra li żgur mhux favur il-Juventus minkejja li huwa ħabib tal-Allegri u mhux tal-inqas għax hekk għandhom ikunu l-affarijiet u jkunu mżewqin hemm xi ħadd li waqqaf l-Interclub ta' Firenze. Ismu ma niftakrux bl-amment u dan biex turi kemm ħadd tkun parzjali il-Koni. Ġifieri 15-il punt kellna penalità u tista' tgħid 15-il punt ħajqa jkollna għax dawn mhux ħajġibuhom żero. Ġifieri jena il-video nagħlqu billi jekk verament ma rridux niddieħqu bin-nies sewwa il-ġustizzja għandha tkun kemm għall-Juventini għax neqpa' nsostni jekk għamlu ħażin għandhom iva jieħdu l-kastig. Imma anke l-anti-Juventini ma tistax inti tpoġġi lin-nies mill-iktar clubs rivali f'boards jew f'inkjesti li għandhom skop wieħed biss, wieħed għandhom wieħed. Kif se jkissru lill-Juventus, kif se jitfgħuhom fl-imbirka Serje B. Jiena nagħlaqgħu illejla
Il-lejl it-tajjeb bib tiegħi. Fino alla fine, forza Juve u d-darba li jmiss nitkellmu minn Turin. Saħħiet.